F'misraħ l-assedju fil-Belt Vallet tal-ġimgħa filgħaxija saret iċ-ċerimonja annwali ta' tifkira l-Jum il-Vittorja li jiġi ċċelebrat nhar it-tnejn li ġej 8 ta' Settembru. F'din id-data storika Malta tfakkar mhux biss ir-rebħa fuq l-Ottomani fl-assedju l-kbir tal-1565 wara l-Gran Sokkors minn Sqallija, iżda wkoll il-ħelsien mill-Franċiżi fl-1800 u tmiem tal-attakki fuqna fit-tieni gwerra dinjija wara li l-Italja daret kontra l-Ġermanja Nazzista fl-1943. Fil-preżenza tal-ogħla awtoritajiet fil-pajjiż id-diskors tal-okkażjoni sar mill-Ambaxxatur Malti għal Bosnia Herzegovina, il-Professur Lino Bianco li qal li l-monument tal-assedju l-kbir ta' Antonio Shortino jirrappreżenta l-kuraġġ, il-fidi u ċ-ċiviltà, l-istess valuri li dejjem mexxew lil Maltin fil-mumenti tal-prova. U kompla enfasizza li Jum il-Vittorja ilu jagħti sens ta' għaqda u identità lil poplu tagħna sa minn qabel il-kisba tal-indipendenza 51 sen ilu, waqt li fakkar kif il-mexxejja politiċi tal-passat bħal Don Mintoff u George Borch Olivier minkejja d-differenzi tagħhom dejjem poġġew il-ġid tal-poplu l-ewwel. Il-Professur Bianco li wkoll lettur fl-Università semma wkoll il-valur tan-newtralità u n-non-allenjament kif imniżla fil-Kostituzzjoni ta' pajjiżna bħala pedament tal-politika barranija ta' Malta, kif ukoll il-fidi u ċ-ċiviltà bħala prinċipji ta' progress. Bianco temp messaġġ ta' kuraġġ u għaqda fejn qal li l-kuraġġ jitwieled mill-qalb, il-fidi mir-ruħ u ċ-ċiviltà mill-moħħ. L-għaqda tagħna tibqa' l-akbar garanzija tal-progress ta' pajjiżna. Fit-tmiem is-serata tpoġġew kuruni tal-fjuri fuq il-monument tal-assedju mill-Prim Ministru Roberta Bela, l-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Anġlu Farrugia u l-Wip tal-Oppożizzjoni Robert Kutajer fost persuni oħrajn distinti u korpi kostitwiti.